B'investiment ta' 4 miljun euro fir-Raba ġiet inawgurata triq l-Riexem, it-triq li min-naħa tal-imtarfa tagħti għal ħdejn l-Imdina. Din it-triq sinonima ma' rabtin b'tul ta' 800 metru ġiet mibnija mill-ġdid u inawgurata mill-Ministru għall-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Ian Borge. Il-Ministru Ian Borge qal kif triq li kienet fix-xifer li tisfronda illum hija waħda sigura waqt li tista' titgawda min-nies permezz tal-Belvedere li huwa parti minn dan il-proġett. Il-Ministru Borge qal kif dan il-proġett huwa wieħed sostenibbli u anke ambjentali hekk kif din hija magħmra b'charging pillars għal vetturi elettriċi u anke twaħħlu 36 pannella solari. Dawn se jiġġeneraw aktar minn 4600 kilowatt kull sena u dan se jfisser li se nifrankaw 21 tunnellata ta' emissjonijiet tal-karbonju. Dan huwa proġett li qed jitrasforma żona minn żona perikoluża nies titgerrex li tgħaddi minn hawnhekk u allura kien ta' periklu għal spazju miftuħ għal familji rabtin imma wkoll Maltin u dawk li jżuru r-Rabat u l-Imdina. U għal daqstant rajna li nkunu sostenibbli b'dak kollu li nagħmlu. Żidna l-parkeġġ, żidna t-toroq illi allura sajatu spazju meħtieġ għal karozzi, però għandna daqstant ieħor spazju għal min jimxi, għal min jistrieħ. Siġar illi qatt ma kien hawn, triq illi qiegħda tara bankina li għall-ewwel darba tipproduċi enerġija nadifa illi ddawwal propju dan il-promenade. Waqt din l-inawgurazzjoni tkellem ukoll il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Frederica Zoppardi li spjega kif dan il-proġett li kien jirrikjedi ħafna tlesta f'inqas minn sena. Saħaq li dan huwa l-mod kif Infrastructure Malta taħdem b'impenn. Ewlieni tal-proġett kien li naraw li nsaħħu it-triq li kienet qed iċċedi. Imma mbagħad ħadna l-okkażjoni, opportunità anzi biex ngħidlek li filwaqt li għamilna dak li kellna nagħmlu bħala tas-tisjieħ ta' triq, imma mbagħad għamilna Belvedere, għamilna post wieħed jista' jimxi, għamilna proġett sostenibbli. Naħseb li huwa proġett li se jkun qed jitgawda mhux biss mir-rabtin, imma kull min jiġi u jifrekwenta dawn l-akwati. Dan il-proġett jinkludi fih parkeġġi ġodda u anke siġar u arbuxelli ġodda. Preżenti wkoll kien hemm is-Sindku tar-Rabat Sandro Kraus li wera l-apprezzament tiegħu għall-ħidma tal-Gvern f'dan il-proġett, partikolarment fejn tidħol is-sigurtà tar-residenti peress li xi familji kienu f'periklu li tisfronda darhom. Għall-inawgurazzjoni żewġ banet tar-Rabat ingħaqdu flimkien sabiex idoqqu marċi li huma sinonimi mar-Rabat.